li tiġibu. Isma' li, allura din il-mara sa tibda toqgħod magħna. Mhux għaddejjem, sa kemm ikun lest il-flett. Daqshekk ma naħsibx li se nagħmlu xi ħaġa ħażina, mhux hekk? Isma' li stejtielu għax qed jistenni gbija ta'. Aw lesti se ntellaħħom. U dak kemm waqqa' żeba, għal xejn u sejtu. Dak xi purtaħ, mhux hu sa jnadda. ġibtom? Seddum il-lejla hi. Jiddefendi, stajġet mi jekk kurit? Le, jien fej kun hemm ħafna duħan ta' sigaretti, ma nħobbx immur. Ġej ħanajdu rożarju. Ġej ħallim biddel.
Tini daqxin il-receipt, please. Eja mi uffiċċju. Għalfejn, mela x'ġara? Jaqbillek li tiġib l-kelma tajba. Għaxin kella jisri l-kar. Aħfirli. Dak li għamiltu kollu minħabba din it-tifla. Ikollok ħnina minni. Din id-darba sana laqajn wahda. Ara li ma terġax. Grazzi. Alla żgur ikun jafulek. Oqgħod attenta, mhux kulħadd bħali. Inti minn hawn x'ismek? Sużen, noqgħod f'dar raħal imma minix minn hawn. Hawn qatt ma rajtek hawn. Iva, l-ewwel darba x'kifetlek m'għandix flus bħalissa. Allura żewġek ma jtikx flus? Jien m'għandix raġel. Single parent sala. Le, mhux kif qed taħseb int. Dik-tifla mhix tiegħi. Ara, mhux morru barra, nitkellmu hemmhekk. Skużani, naħseb ħawattek xi ftit. Din it-tifla Jessica għaxek jisimha ġibta mill-Ghana. Omma kienet qed tmut u talbitni biex inrabbijiela. Fimtni issa? Fimtek. Għall-ewwel ngħidlek issew ħawwaxni. Lanqas tkun qed tajb. Għandek raġun. Int għandek tfal? Jien m'iniex mitżewweġ. Allura, inti kont il-Ghana? Mort hemmhekk bħala volontira. Minn dejjem kienet ix-xewqa tiegħi. Proset. Għamil tassew ħaġa sabiħa, u ta' min japprezza. Tara l-faqar, għazet ħafna sinjuri kbar. Jien rajt fuqa, imma għajtlu taqra, u għajtlu taqra bajlet. Insomma, ħabgot nitkellem miegħek, fejn tarani kellimni, u grazzi għal darbohra. Għalik jek t-nirġu ngħidlek x'nu taqa? Le, għaliex għandi nieħu għalija. Imma fejn? Għada l-ħaj. Nkun naf, fejn tkun fil-ħodu? Ġeneralment immur passiġġata fil-ġnien ta' fej il-Palazz tal-Markiża. Naħseb taf fejnu? Kulli nafu. Min jaf kemm ġrejn hemmhekk kienu sħabi meta kont żgħir. Niltaqa' għada mela għal xi raxna tajjeb. Tajjeb, nara kada. Ekku. Ciao, mela. Mhux kulħadd għandu l-inkwiet tiegħu, jien għaddejt minn trauma kbira. X'ġralek? Kont arus, saħansitra d-dar kelli lesta. Mbagħad insirna fil-arusa kien qed taqli bieli. Tista' taħseb minn xi għaddejt. Għandek raġun, dik kważi jar minn tiegħi. Mela x'ġralek? Il-bieraħ fi ftit ħin nitkellimna ma lħaqċetlek l-istorja kollha. Jien ukoll għaddejt minn ħafna nkwiet u ġistaqal. Fil-Ghana iltqajt ma' żagħżugħ Taljan jismu Sergio. Peress li jien kont nitkellem bit-Taljan mhux ħażin, ma lajra għamilna ħbieb. Kien ġuvli simpatiku qalbu tajba. Aktar ma beda jgħaddi żmien, aktar bdejna ninġibdu lejn xulxin. Saħan sitra, staqarriqna mħabbitna wkoll. Iddeċidejna li jekk niżżewġu niġu ngħixu Malta. Mbagħad inqelet il-biċċa xogħol tat-tifla. U kien qabel mal-ħsieb tiegħi li nadottawha. Imma sewwa jgħidu. Il-bniedem jipproponi u Alla jiddisponi. Mela ġara. Sergio mid f'disgrazzja ħin bla waqt. Il-ħolm jaħlom kollu sfaxxa fix-xemx. U x'tarfa qiegħda tibki kelli? Ma nimlaħx iktar. Illum Susan għandha l-età tagħha u ma nistgħux nindaħlula. Imma allura se nibqgħu hawnhekk, l-unika tifla li għandna se nibqgħu mifrudin minna. U donna ma ħadlix rasa għalina wkoll. Le, skużi, anzi ili għamlet u għalina biex ma niġux firsin in-nies, mhux hekk għaltinna. Dak veru kieku? Tafx misna nagħmlu hux, nitilqu aħna minnaw u nsibu post ieħor fejn ħadd ma jkun jafna. U issa ma tarax li qiegħda tgħid ħmerija kelli. Aħna lila bissanna u xi jgħidu s-subien jekk jindunaw li tlaqna minn hawn imħabba fiha, Għamilli daqsxejn te. Hello, min hemm? Jien ma. Ara,
Għadda kem konna għedin nitkellmu fuqek kienu missierek. Int kif int? Insomma, tal-li aħna ux. Għaxċaj nibda l-indirizz, ma. Issa se jkolli t-telefon u nibda nċemplilkom mid-dar. Tajjeb, ħalli nġib lapis u karta, ħalli nikbu. Għajli, sum. Le, missirek mux għaw, ħareċ ma jixri l-iskalora. Tux ħsib. Inti meta ġejja? La jkolli min iżom l-istifla. Ma naħseb id-dizla niġi ma. Se jkolli nħallik issa. Binħa għax kol sen ninsan għajdlek. Int għajt ma saver tar-romlu u taġ kem dam jitkellem fuqek. Dak għadu miġnun warajk. Għalli, selli li ħafna l-susen. Kollu sew mela. Tkun imbirka. U għoddejem attenta binti xej ma najdlek. Viva. Kun imbirka binti. Ciao su. Il-kamra ġbitni kiku, il-kċina taħseb li nkun nista' nużaw kol, hi bella le tista' tuża kemm trid. Xtaqt nistaqsik ħaġa oħra, għajt il-flet meta se jkun lest. Nista' xogħla suppost, hija qed jirsistila kemm jiflaħ. Inti meta ġejja hawnhekk? Kitadak ma jinqala xejn. Mela imxu ħanamlu ftit temp, mela. Bid-dar il-ħofra tilqani. Isma, xkont għamilta xogħol, kont sib ġob hawnhekk. Kif xogħol sibt, imma għandi problema bit-tifla. Kieku nħallas il-xagħat minnkom, intom lesti li żommu wieli? Jien lesta biex naqdik Sudan, għax waħdi tagħmel it-tisir kollu. Tajjeb, famus. Lissa l-ħaddima għadin bil-break? Lissa għadin bil-break. Ejja nibda fl-uffiċċju. Għaddi. Kollox sew? Iva, foġi bil-qiegħda. Grazzi. Ġiet inkellmek dwar dak il-ġob. Iva. Fakkarni x'ismek. Susan Triganza. M'għandix affarijiet zvek xi ngħidlek Mrs. Triganza. Għaliex ġara? Għax peress li inti ma kellimtnix dikinhar. Ix-xogħol tiegħek tgħidu xi ħadd ieħor il-ġimgħa ta' wara. Mara li kemm qed jiddispjaċini. Li nistgħu nagħmlu jekk inqala li xi vacancy oħra inċempillek. Alright, nirringrazzjak. Xi. Nara, kemm li ma nara. X'minnek? Ġejt nara ftit il-tad-dar, l-off illum. Għandi jumejn, għandi versi. U dak il-ġerli kollok. Inti tibuki, kif mod il-gana? Hemmhekk xogħol u xogħol biss. Il-miżerja li tara inkredibbli. Dal-aħħar ġimgħa qegħdin fidi u rajt xi ħaġa dwarhom. Għandek tgħid, aħna ngorru u ninsabu sinjuri ħdew. U żgur sewwa qed tgħid, il-faqar li tara ġib għajnejk wara widnejk. Allura, Susan, eżeġi lura raħal? Le, saver ma nistax. Ma tistax, mela kellek xi tgħid ma tal-familja. Le, ma tarax. Allura ngħid jien għalx le.
Skużan, raġet nil-fittak? Ara Saver, li se ngħidlek żommu bejnietna u bejnietna biss. Għaliex jien meta kont il-Ghana adottajt tifla u ġibta miegħi Malta. Kif? Mela bħala xi bosta tad-dotta. Meta kont hemm iltqajt ma' żagħżugħ Taljan u ddeċidejna li niżżewġu. Imbagħad iltqajt ma' mara moribonda li talbitni bil-ħnina biex noħdi laħsib it-tifla. Jien tħassarta ma stajtx ma naċċettax. Iġrenġajna l-karti neċessari, imma mbagħad ġara dak li qatt ma kont qed nistenna. Mela x'ġara? L-arus miet f'inċident u sfajt ruħi waħdi. Imma it-tifla xorta sirt inħobba ma stajtx inħallija warajja. Allura għax ma ġibtix miegħek hawnhekk irħal? U ma tarax Saver, mhux zombir sin in-nies billi ma jafux jirsaqsku. Għandek raġun minn daqshekk, nifmek. Imma raqaqta l-kurzità. Int kont iżewwixt. Jien bqajt indur bommi, minn-nissa anka dik ħalliedna. U jiddispjaċini, id-dinja kollha nkwiet. Susan, nixtieq nagħmellek mistoqsija, imma Għala, u għidli Saver tiddejjaq xejn. Xi trid tkun taf? għax ħanejdlek. Inti għandek grazzja miegħi. Ara ma jridikx tieħu għalik. Inti żagħżugħ twajjeb. Imma dal-aħħar qed inħroġ ma' żagħżugħ minn fejn noqgħod jiena. Għandek raġun, nifmek. Min nista' nitfittak, skużani għax. U le ma ġara xejn b'daqshekk. Ħbib kollha u mija nibqgħu. Ħadd gost li rajtek se jkolli nħallik. Din ukoll Susan, ħadd li rajtek. Saħħa, saħħa Saver. Għala bonġu, fejn sejra sabiħ? Sejra nixtri libsa l-Jessica u xi affarijiet għalija. Mela minn xogħol illum. Illum il-ħamis, illum inkun off. Issa għadha jmissni. Bil-ħaqrit nistaqsik, fis-supermarket fejn taħdem inti. M'għandhomx vacancy jew. Ma nafx, nsaqsilek, inti għalik. Iva, ngħidlek il-verità sib ġo. Ma kellix ma min inħalli t-tifla u meta sibt min iżommili. Laħqu taw il-ħadd ieħor. Min se jżommlok il-tifla? Inħallija ma żewġ taħwa nisa li qed noqgħod magħhom mill-aħjar. Inħallasom, Il-flat, kont mort fil-flat. Le, għadni ma morċ, għalis għadni qed noqgħod ma' dawn it-tnejn. Nkun nista' nċempillek hemmhekk hux. Mela le, ħantik in-numru, għandek bajru? Iva, għala kombinazzjoni. Isma, ċiċu morru nieħdu kafe. Noqgħod innefqek il-flus li baqa'. U jemxi morru nieħdu kafe. All right. Barra s-supermarket fejn naħdem jien, għandna fejn oħra. Jekk ma jkunx wieħed se jkolli ħor żgur. Mhux li kien jħasra, għax di tabla xogħol kif rawis. U inti taqta' qalbek, xi ħaġa nirranġaw żgur. Paul, int veru bniedem qalbek tajba. Ma nisa dak l-inċident. Murara kieku rrapportajtni. U s-sadik għaddit. Susan, irrakkonta li ftit dwar l-esperjenza li kellek il-Ghana. Kienet ħajjibse, immaġina, kumditajiet ma kellna xejn. Bis wara ġurnata xogħol tħoss ċertu sodisfazzjon. Il-fatt li qed tgħin il-ħaddieħor tferħek ħafna. Kien hemm li tqajt ma' Sergio? Jiddispjaċini, ma kienx irsib tiegħi li ġenet taħlek il-pjagi. Le ma jimpurtax. Issa għadda żmien. Sergio kien żagħżugħ mill-aħjar. Konna ddeċidejna li meta niżżewġu niġu ngħixu Malta. Imma d-destin riċċorta. Jien mhux ukoll il-pjani li kelli kollha taru Malta. Imma kemm int bla grazzja x'tiġi tagħmel hawn nixtieq inkun naf. Ara, dabbar rasek itlaq ma nixżonnok aktar. Itlaq, mowt. X'qallek is-Sur Colin? Kaċċini, batni d-dar. Ibqa' fuq xogħolok Lidja. Imma jekk. Isma' minni, ibqa' fuq xogħolok. Kasem jizedda l-ġin. Mux bħalek għat tisir Teres. Tara, għalmenu għaw min japprezza xogħol tiegħek, Teres. Għax-xogħol bħal ma milċej Susan. Ngħidlek il-verità s'issa ma milċejn. Għalli jista' jkun fuq ix-xogħol tiegħek m'hemmx post vakanti hu. Ilu ma jkun hemm vacancies, imma jkun hemm xi ħaġa ngħidlek tibżax. Isma', inti jattila li l-flettu għal-est. Jesibtek għattil inti, imma tindib bis fadal. Melissa naqblu natfuħ, Teres. Tajjeb,
U jien niġi ngħinkom ukoll. Hello, min hemm? Aw, Paul, kif int? Jien tajjeb kieku. Qed inċempilek rigward dak il-ġobb. L-isturtonin kellimtu. Irid jarak fl-uffiċċju tiegħu b'xi disa. Għada, tiġi? Kollox sew, niġi. Grazzi ħafna tal-interess. Le. Kont qed inlaqat il-Jessica. Importax. Se jkolli nħallik għax ħallejta nofs il-bis. Mela narak għada, ċaw. U xi kwalità ta' xogħol biex tagħmel? Għax darba ħdem xi supermarket. Le m'għandix esperjenza. Imma naħseb jekk naħdem bħala kaxxiera għandi mmur tajjeb. Kaxxiera. Bħalissa m'għandix vakanzi, però kien trid għandi ġobb ieħor għalik. Għajli, senjur. Ara, jiena ma nafx hekk tafx, jiena raġel armel, tifel wieħed li jgħix miegħi. Jien nixtieq nsib persuna serja li tuħsib id-dar u lili. Nigarantilek li min jieħu dal-ġobb ma jkollux ix-xilgor. Mhux bejtekx l-idea? Mhux propju. Ngħidlek issew ħsabni, ma kontx qed nistenna proposta bħal din. Inti jaħsibha ftit, mbagħad terġa' kellimni. Sur Tonin, jekk irid naċċetta anqas nista'. U għaliex? Minħabba t-tifla. Min int għandek tifla? U għaliex ma tistax? Jien m'għandi l-ħadd li jiġi minni f'daw l-inħawi. M'għandix min iżomm lit-tifla kuljum. Inti jekk trid tibda tista' ġibha miegħek. Hekk mod ieħor. Jekk naċċetta x'se jkun xogħli. Ara kif ġaħatlek. Issa jalli u għal dak li hu tindif. Jekk trid il-ħwejjex nista' nabatuhom Londri. Nipprova. Nittama li tkun kuntent, Sur Tonin. Bħal matlek għad tisir mhux wieħed fuqha, kważi kollox iġobni. Tajjeb. Grazzi ħafna mela. Ejja ħalla muħtalita. Mela wasalt, nej. Wasalna. Ma ħobboġġi ta' xejn. Aktar minn rajt fuq-sitta qoddimi ġejja fuq tal-linja. Salvina, l-marka Surġentonna, u Lini tal-Postman. Tant kienu għaljenati jitkellmu illi li laqas bisrawni, tisma kemm dew qassu fuq Suzen. Mela x'qal? Salvina qalet illi t-tifla ta' Suzen hija bint wieħed mill-Gana. Kienu poġġuti fl-imkien. U l-oħra qaltilha jiena mhux hekk smajt, jiena smajt illi t-tifla hija ta' wieħed qassis li kienu fl-istess missjoni ta' Suzen. Ma kemm hawn minnu tantern ħażin, Allura baqgħu ma ntebgħux bik. Le ma rawnix. Salvina tafx qalet ukoll illi l-familja ta' Suzen ma jridux jafu biha. Il-hu kemm hawn minnu rsinu ħażin. Li kellek Teres? Iva. X'minnek? Sużanna u qiegħda. Għadha ma ġietx qabbik li tasal. Kont kellimtilha x-xogħol. Għalhekk irid inkellem għajn. Dawn taħsebha wkoll. U għax is-senjur kien imsiefer, ma setax ikellmu Enzu. Allura issa se jdaħluha? Irridu jkellmu għana l-erba. Dik sabet xogħol taqgħet li dal-għodu. Saħbet. Allura lina ma tgħidu li. Qed ngħidlek li qalt li dal-għodu inti mhux ix-xogħol kont. Issa se ngħidu lis-senjuri. L-aħjar li tagħmel tiġi kellima u tara se jaqbilha hu. Ara waslet Susan. Ara, kollox sew. Konna qed insabuk. Kellimt il-malem dwar ix-xogħol. Qal li jrid jarak. Saħjar, inti qed Teres. Kombinazzjoni issa kifetlu. Se tagħmel tiġi tkellmu. Dak tas-supermarket xi kwalità ta' xogħol offrewlek. Is-Sur Tonin kieku jridi naħdem fid-dar tiegħu mhux fis-supermarket. X'tagħmel? Insajjar lu naddaf u nieħosib id-dar u qalli li t-tifla nista' noħodha miegħi wkoll. Issa ma nafx, imma il-fezza żommu wkoll. Da żgur, mela hemmhekk mhux dari se tkun. Kif ser nibqgħu? U meta nista' niġi nkellmu? Nall-erba fid-disa ta' filgħodu, tajjeb għalik. Inħossni mħawda, imma ra minħabba fik niġi. Allora, quello che fa. La tata non è del Ah, qui fa. Adesso fufa.
Dak il-level ta' sultoni, taħx kemmu raġel missieru, mux bħalu, kull fejguna għal-sef kemmu jizzaħ mażurna. Għajdi, sultani. Nuota, mi fai bello. U għawet tocca prima. Grazzi ħafna. Mux ħazin, grazzi. Kif ma sultani? Tajjeb kieku, ibnu bissan ma jdejjaqni. U dak? X'nu jagħmellek? Le kieku li ma għamilli xejn, imma dejjem xurban u l-missieru xejn ma jirrispettaħ. Dejjem hekk nafu dak. X'hemm ma ngħidlek su, oqgħodlu attenta. Ngħidlek jien ma nafdax, ħarstu biss beżżani. Susan, nhar is-sibt għandek fejn tmur? Ma jidherlix, għaliex? Għax kont nsaqsik biex toħroġ miegħek. Ma titkellimx, jaqgħu m'għandekx pjaċir. Le, xejn minn dan, imma kont qed naħseb dwar it-tifla. M'għandek il-ħadd min iżommilek. Kieku iva u ngħid lil nena. Allura kif se nagħmlu? Ħala, it-tnejn jiġi għalik tajjeb? Tajjeb, ħankompli issa. Narak. You're confused. If it's not too late, don't treat me like no other. All I've done is beg you to stay. There's more of a chance that we will always be apart. There's only you in my life, so we've gotta make it right. All I need is love and affection, and someone who could be mine. Show me now what you're thinking about me. I really wanna know all that goes on inside you, 'cause whenever I need your attention. Għadġel, taw Susan. Le, ma nintriżini. Ma nitħalx jien ukoll, li xejn għandek. X'għax tkun għarun taqta' minn magħhom. Għalli, sfortunatament ma tantx għandi ftit. Imma qed ngħid, ma biex dal-post jiġobni. Senti. Fok mela jekk jgħidru. Tara kol, ma lajt ħarsek minn hemm. Dara Susan. Ta' fazi? Fejn? Dik telma. Le, ma nafix. Dawk it-tnejn jaħdmu magħna. U taħallik minn dawk mhux aħjar tmur iġġib li drink. Taxxum ma tafix il-Susan? Tella bitfej, x'qal taħdem magħhom. Dik id-dax u dik missieru. U liħor, security. Aj ma ħej, nista' tiżżewġu tħalli l-kolli niċċejja. U kolin dan kollu jafu. Jaħseb għataklek, għada li ħabtu l-ġoħ ma jtnamel intervju ġo fabrika. Imma nillek il-verità xol ma kontu ġobni. X'għamel? Jien kont naħdem ġo fabrika, dik il-prodakt xejn taqriti.
Veru, dik kienet waħda minnhom li ma tfettajx li nitqem. Mela kom bejt n-namra ma' Silvia? Silvia, l-arisa di kellek? Minni, illa ta' nistakan biex jaqbad nġib. Ħanajlek Paul, li mordi l-ħajal si testinċieħ. Għabdillek għaxtos, kif tattal dawk il-kifkiriet. Griva naf imma ġiru kittilik nġi minna ma' Freedom. Veru. Ħanajlek, tiddajli kalkun, għamni. Kienet tijaj ġammejta, tajta sema. Ma rix nitlefa, ħafna li għam. Sewa minn. Imma, kif darba tinta għamma xi tfajl oħra. Najtek il-verità, għalf ma tfajla. Veru? Baħa. Kont li għajdi, veru xi kultant nagħmel daqsxejn ta' bdejja fil-dejjem. Titħass bija, imma għalta m'għandi grazza magħha, m'għandux kuraġġ ngħidilha. Għalli tagħmel kuraġġ wejdilha, xi tkun għandha jidri. Għażin it-tfajla naħabħiħek. Kollok kemmin. Istinti tħolli kollok, Sużan. Xi tajt? Għandek grazza miegħek? Ara Paul, kieku m'għandix grazzja miegħek, naħseb li kont naħroġ miegħek il-lejla. Maħdum għamil ġiri, verament kontent. Fil-li daqxej dir il-buttun għax ma nistax. Skanta kif tfajla sabiħa bħalek għadek mintix miż-żewġa. Ħallini, Sur Colin. Kemm minn tibka brajd li ħaġa kull marret timbusek jien. U ħallini ħankompli xogħli. Tippreferixxi tibqa' sefter omrok kollu in? Nirringrazzjak tal-offerta, immissa ħallini ħankompli. Isma' minni jiżżewwiġni u nagħmlek sinjura. Nitolbok ħallini, għandi problemi biżejjed fuq xiex naħseb. Kollha nsolbihom lok jekk taċċettani. Mura ra ħallini. Aj ma ħej, x'sandar se taqta' ma' Paul. Tindaħalx dik biċċa tiegħi tiegħi biss. Għandek biex tiftaħar ukoll, Murja biċċa seftura. Dak xejn m'għandux jaqsam ma' missieru ta' kemmu kisa hu dardira, kulħadd l-istess kelma fuqu. Sewa jgħidu, kull razza fiha l-paljazza, għatarax kif qaxxu xaru, dak mhux għax kisa ħiew. Ngħidlek ta' li kont minn flok Susan kont żgħidu x'għamlilha lil Paul ta'? Ma jaqbix miegħek Terry, għalhekk Paul li tattillu jmuru ħas-sodisfazzjon, ma tiġix bi-kbira l-biċċa. Imma ngħidlek ta' jekk ma taqaħlux, jekk jibqa' sejjer biha ta'. Ħannara minn ċempel. Lo so, ma devo fare qualche telefonata, non posso aspettare questo punto. Devi fare. No. Hello, Teres. Aw, jien Susan. Kombinazzjoni fuq konna qegħdin nitkellmu. Ma chi è che Mhux fuq dak il-kies għax tipel tas-sinjur. Ok, vai di sopra a prendere la tua valigia. Allura xi ħaġa Susan. Ħanilek għax insejt ngħidlek qabel ma tlaqt. Importanti l-Jessica tu għal-mistura qabel ma torqod. Iva, meta le? Le dici che tuħu xsib. Kuċċarina waħda, di salutarti bene. Iva, mela le. Tuħu xsib, santuila, ta' Sì, tajjeb, tajjeb. No. Mela ċaw, Susan, ċaw. Ok, vado su. Xridet? Tuferina, sì. Il preside dell'università va in pensione. Għax insib dajdinna biex intu għal-mistura t-tifla. Citatissimi. Ħalli nixla seħdejja. Torneremo Tikkem da metriq da lì. Sì, Mhux soltu la tagħha. mia agency. Quando vuoi, giorno. Susan! X'għandek bżonn, Sur Tony? Għara mill-li pjaċir. Għara li trat minn daw mill-iktar wieħed li jogħġbu.
Kolla sbieħed? Imma nejtalija dan. Proset, Suzan. Propju dan il-tratt li nażiltu kol. Dan għal xi esibizzjoni? Iva, għamilli peċir Suzan. Xtaqt nħu l-tratt xi darba li Jessica ma jimportax. Mela le, meta trid? Sala niġġi mis-safar. Int meta sejjer mela? Ed baqa ftit, xi xahar ieħor, għaliex? U xi kemm seddum nieqes? 8 ijiem. Xtaqt ngħidlek li kemm iddum nieqes int jien ma noqgħodx hawn Surtonin. Għaliex, mela mela xi ħaġa. Le, imma naħseb aħjarek. Mela mela int. Ħankompli. Ara kemm inti brava, issa mmorru bil-karozza ta' Tiju Pol. Ara kemm sabiħa tiffuqa tagħna, Marelli kemm brava. Isfel, hemm telefonata għalik. Iva minn ċempel, ommok. Mela ħammur nara bejk siba. Mela le? Hello ma, kif intom? Su, missirek ħassu ħażin u sanġiblu t-tabib. Il-bira saqsa lik. Ara jien kont ħirġa, immissa naqbatu niġisem. Ħanċempel il-polissa stess u dal-waqt nkunu hemm. Iva ma, ħanħallik, berikni ta' narak. Hello, Paul. Skużani, ma se jkolli niddiżappuntak. Missieri ħassu ħażin sew u se jġibulu t-tabib. Se jkolli mur saddaru. Mux b'tal-linja? U issa ma tarax, ħanħallik mur tal-linja? Ara, inti lesta? Niġi għalik jien. Dal-waqt inkun hemm. Tajjeb, grazzi mela, nistennik. Ciao. Int għandek il-lifaf kontoblu ma tinduna ċuċ. Għal Susan tajt. Mela l-min possibli ndaqsek baħna li ma tindunax. X'inhu jberren f'moħħok ċis? Bil-mod il-mod dik qed toħodlok postok. U jekk missierek jitlef aqlu għal waraja u jiżżewwiġha, x'jiġri mill-ġid ta' missierek hemm? Colin, aħsibha ftit. U wara kellimni. Fimt Colin x'in ngħidlek jien? Taf li kemm ili kun id-dar, li ftit li xejn qed tkellimni. Donna qisha qiegħda tibża minni. Xejn ma ngħidlek kol. Żomm għajnejk miftuħin beraħ. Ara ma titlifx kollox. Intem bżonn biddel ħajtek darba dejjem. Żagħbuh bħalek mistek mexxi n-negozju ta' kollu inti. Inti taf li l-biznis qatt ma kelli grazzja miegħu, anzi taf li ma naħmlux. U taf tajjeb ukoll li minn dejjem xtaqt insir avukat ma qatt ma ħallejtni. Avukat? Avukat meta kulad ma' mitkel? Avukat meta kellek iddumek fix-xajn? Min jaf kemm awżada jeru għalik u inti l-fortuna tajta fis-sieq. Ħallik bil-fortuna fajt moħħok mimlit li jaqbud. Ara seħbi Franco, ara xkarrira qabad. Ma jkunx hemm każ li ma jtuwilux. Inti qed tinsa ħaġa ferm importanti. Franco kellu misru avukat ta' fama. Taħseb li dik ma nitux biex ikollu karriera. U int, bħala missieri minn flokenti iktar għat-testi nisfel. U wiskot nefsin ħażin. Għandek il-wis titkellem hekk. Mur nitlaq minn qudiemi, mur. Nitlaq meta rrid u meta joġobni. Orrajt, u meta tista' tindaħal li int. U ħaġa waħda qabel ma ninsa. L-insosem ma rridx nara eżjed hawnhekk. Għax li ftawi kontra tiegħi mhijiex qiegħda tagħmel. Iġbdu da! Iġbdu da! Ma tilqeritx ħaneħles minnek darba l-dejjem. Mur. Hello, min hemm? Xi ġralek Sur Tonin? Is-Sur Colin mhux hemm? Imma l-ġeħ kif qed tħossu kontinwi jew jiġi u jmur? Ara kalma. Issa ngħid il-Teresa tieħu ħsieb it-tifla u niġi saħdejk. Tajjeb hekk? Ejwa,
Inta ġbet sema tużin. Neqpa nafulek. Imma qot mistrieħ. All right. Għandek il-numru tat-tabib Sur Tonin. Iva u jgħat, ġa provajt nċempillu, ma ma weġibnix. Ħanerġa' nipprova forsi daħal. Naħseb mhux hemm tax ma qed jirrispondi ħadd. Inti jista' jkun għandek il-numru tal-mobile. Le ma jiddillix. Imma għadek tħossulu ġeħ Sur Tonin. Issa battili xi ftit. Allura għandek abtit xi ħaġa, nagħmilek xi ħaġa. Jew ma nħu xejn. Ma kint qed tagħmel xejn noħodha. L-għallistonku. Hello? Min hemm? Iva Dott. Iva jiena ċempiltlek. Għaliex is-Sur Tonin ħassu ftit ħażin. Tajjeb, nistennewk mela, grazzi ħafna. Dalwaqt se jiġi t-tabib, induna li ċempilnielu għaliex ra n-numru fuq l-ID caller. Tajjeb, dalwaqt ikun hawn. Imma l-ura kun nisna si fedortux. Inti meta sejjer, Tony? Fl-aħħar tax-xahar. Ħabba tajjeb, u. Għandek 15 tisriħ. Ma ngħidlek ninkwita ħadlu, mhux tajjeb għalik. Jien mhux dak it-tifel jinkwetani. M'hemmx li rabbi daqsxejn għaqal. Għalek kollu. ħanajdilha tagħmellek daqsxejn tieħ, il-Sużen. Sużen! Sużen! Min din Sużen tiġi minnek? Le, imma tirrispettani iktar minn ibni. Qasir ħadd ċempiltela li ma ġiet tara ġarali. Tiskanta dik il-mara għandha qatt tad-deb. X'għandek bżonn Sur Tonin? Għamillu daqsxejn tek jogħġbok lit-tabib. Tieħu tokkordon. Waħda jekk jogħġbok. Tajjeb. Grazzjuża din mela. Għandek tajt ġorti tajba, jen Tony. Ma kollox li ħaqla jberika. Tara. Isma bil-ħaq kellim ta' kol. L-irmi. Lil Sużen, l-aħħar li konna u fl-imkienat li kellek kellima. Lek raġuni imma bħalissa missieri qiegħed ikun spiss id-dar u qudiemu ma rrid ngħidilha xejn. Xejn ma ngħidlek kol, oqgħod attent. Isma bil-ħaq għax kont se ninsa ngħidlek. Dan l-aħħar intqajt ma' Hector u d-diskors waqa' fuq Sużen. X'Hector u da? X'Hector u tajba di t-tifel tal-ispiżjar. Għalli li rali Sużen kemm il-darba paċi fil-ma wieħed. Wieħed, mhux ma Polux. Sa ma nafx ħej, għalli li xi wieħed twil. Ura jisnu fl-imkien ukoll tagħhom. Ukoll mela qatt inemsilhom. Xkull waħda. Allura x'għandha Jessica biex qalilha t-tabib. Għamilli karta biex noħodha l-isptar ħalli jara l-professur. Meta se toħodha? It-tlieta tal-ġimgħa d-dieħla. Tridni jiġi miegħek. Jien ma nsib l-ebda diffikultà, imma x-xogħol x'se tagħmel? U le dik ħaġa żgħira, nieħu l-lif. Kieku aħjar. Immissa naħseb aħjar immorru x'ngħidlek il-verità moħħni fiha. Allura x'qalu li fl-isptar fuq it-tifla? Mela x'qalu li? Jessica jridu jagħmlula xi testijiet oħra. Il-professur qalli li x'aktar xi opera wkoll. Iva, llum il-mediċina għamlet passi ta' żgad. Fi żmieni tgħid kemm kienu mutu tfal, għax ma kienx ikun għal-kura għalihom. Għamel kuraġġ. Allura sa meta se taġġa toħodha? Il-ġimgħa d-dieħla l-ewwel xogħol it-trej filgħodu. Kemm kien kull kieku mafkura liha? Ma mhux vera. Veru sewwa qed tgħid, imma bla ma trid tallarma ruħek. Għandek raġun hu. Allura x'qalulek l-isptar? Sa jsommuha hemm? Hemm minni Teres. Asna, naf li rid noħodha nhar it-tnejn biex jagħmilha xi testijiet, li kieku kien ħajżomma, kien jgħidli biex naħsbilha l-ħwejjeġ mhux hekk? Isma' jekk trid niġi miegħek su għajni. Nirringrazzjak Nena, naħseb li aħjar. Ħalli mmur nara nqajjim xin. Ħalli kif il-ġejja tagħha. Torbu għaliha mhux hekk? Mhux tagħmel.
Missirek mhux ħażin issa. Kont se tgħidli xi ħaġa fuq it-tifla? Waħdek sejra, trid niġi miegħek. Insomma, inti taf, ara qisli tinformani xi jkun qalulek Meta trid ejja il-bib dejjem miftuħ. Fuq ix-xogħol kif insejra? Drajt? Dak l-aqwa. Sa nħallik għax qed isejjaħli. Kun imbirka su. Ciao, ciao. Irrid nistenna t-tern tiegħi. Dak li qal il-professur. X'ismu da professur? Bonanno. Nafu, dak għandu klinika privata ħażabbuċ. Kollu kemm hu. Allura ma għawilex inti tistenna? Mill-istajt nifhem għal dis-sena m'hemmx ċans. Forsi xi Marzu jew April tas-sena d-dieħla. Susan, nispera ma tuħux għalik. Jiena lest li nieħu l-Jessica fil-klinika ta' professur Bonanno biex inti serraħ rasek. Kif ta' fint, jien dal-waqt insifer u ma nixtieqx inħallik dal-baħar tankwiet. Imma murara kemm tiswa operazzjoni privata. Tħallinix nitkellem żejjed, jien ma semmejtlex flus. Inti ħalli f'idejja, ma tixtieqx it-tifla tara nfejqa. Imma l-fejn tistaqsini, Sur Tonin. Mela lura għamel kif għatlek, għajtiva. Kollox sew, imma jiena lilek nixtieq li nħallsek bil-mod il-mod. Tajjeb hekk? Issemmilix flus, ma tixtieqx tarani nagħmel xi ħaġa ġid bi flusi. Għalija basta nara t-tifla nfejqa. Grazzi, Sur Tonin. Għada fis-sitta ta' flaxija ġibu t-tifla ħanerġa' neżamina. Famuż, grazzi ħafna. Susan, xejn jurbaħ nkellmek. Ġejja, Sur Tonin. Ejdu, Sur Tonin. Ara, il-biraħ mort fil-klinika ta' professur Bonanno u għalli biex għadha fis-sita nħodulu t-tifla biex ġej eżaminha. U mbagħad jgħidilna meta se jagħmel l-operazzjoni. Allura kif se nagħmlu? Ara, għadha niġalik fil-5:30 u morru. Ħanajdlek inti jekk ngħid il-poliġi miegħi importa? Le, laqgħa xejn tista' tgħidu. Sur Tonin, int veru għandek qalb nobli li ma sibx lilek ma nafx kont nagħmel. Grazzi ħafna. Allura kif bqajtu? Kellimtuh il-professur? Mela, tgħix kemm domna nistennew. Imma x'qalilkom se jagħmel l-operazzjoni? Il-ġimgħa d-dieħla. X'differenza hekk? U dawn inti donnom jagħmlu għatta apposta biex ikollok tmur fil-klinika privata tagħhom, mhux hekk su. U mela x'inhu? Għalissa se jaqdini. Miskinu minn ma jkunx jista' jħallas. Kemm ġik tajjeb dak ir-ros, daw nħaqq proset. Grazzi. Bil-ħaq kellek tgħidli x'ser inħejjilek għas-safar Sur Tonin. Iva, l-estili xi qomos, xi ngravajet u xi ħwejx ta' taħt. Issa għandhom iġibu li dinner jacket. Dik nagħmluha fil-wiċċ biex ma titkemmix. U nu, sib inġib il-bagalja li senu miegħi, għax kum għabaj u bista. Ġimja inti fuq l-aeroplan? Din l-ewwel darba li sejr Pariġi? Le, mort iktar minn darba, xemmek il-mara li kella tsiwa joqgħod hemm u għażżajr. U konna spiss immorru narawhom. Nif kemm sabiħa Pariġi, Pariġi għabbelt meraviljuża. Forsi għax tmur xi darba intu ukoll. Għadak żagħżugħa. Iva, kelli bżonn ta' fejn sammur Sur Tonin. Inti jagħtikol Jessica. ħallina minnek fejt ħallina, ħallina. Mux ħallina minnek, id-dejjem għal-baranik kon ġenerus miħaj qatt. Miħaj qatt, nsekka ma metalek, mux daħ xedin tajfalek. Jekk għamil, dak il-fejra u xejn iżjed, emmet ma mitux mejlek moħu biex bebat ma xofu nisa. Dik ħajti, u rajt, u laqqas ħafku se jiddaħallek tija. U smani sanajlek, sa kama dak teġodani, inti għatibek tobri regolamenti ta' d-dar. X'regolamenti u badaw, mela ġew qaċċi darba kellna regolamenti, et mux dejjem li ritt tagħmel u li qed tagħmel bħalek. U taħseb li ma nafix ta' Susan, taħseb li ma nafx għalfejn titħallsilha l-operazzjoni ta' tifla. U mhux fejn tafalek, ma qalulek, min ma qalulek. Istess,
Tax kem għalti fuqek, donna kienet taf li jaħt il-ħaraq. Mu, itqammu għodemi, għax tikut martalija, inti t-terek ħazin bħal-oħo. Ara ma semmijiex il-rommi dik għaddisa mux bħalek, il-sejt kem ħadek paċenzja bik. Et narak kem tabula, tikwit mur tismela għodesa l-omok. Ħallejna minnek, daw kollha ħmerijiet tajbina xi wieħed smagat bħalek li wasal biex ħalli din id-dinja. U wara sena bżak. Għalaq għandi bżon 500 lira u jislet t-prepara jomli. U jek il-flus, mur ħadda mal-jom, tistanna xemmen għandi jint. Suġen, għalli jistajku, tinkellim ma' kollin fuq l-operazzjoni ta' Jessica. Min jien? Ma tarax? Il-minti zgur minn dan. Ismani Sur Tonin, tuħux għalik, imma jien li l-libnek inkellmu mill-inqas. Fuq kollox, għalix staqsejtni? Giddib, jikdeb ma' kull nifs li jieħu. Isma, għallek xaħġa fuqi? Għalli l-int mortatu li sanħallas l-operazzjoni ta' tifla. Min jien? Kif ġajtlek Sur Tonin, jien li l-libnek mill-inqas inkellmu u ma tarax li mux sammur nejdlu hekk? Mela jien taħseb li mintu, staqsejtek biex nkun staqsejtek. Naf bizdex tib ta' bnidemu. Insomma ħallina minn dan. Mort il-bira fej Jessica. Iva, mort u tinsab tajba l-grazzja talla. Naħseb dil-ġimma jibata. Tajjeb, tajjeb. Ħankompli. Ma kif ma tistax torbot fuqek illum tgħid ħaġa wara tgħid oħra. Isek pennu fuq bejt. U ħallina minnek, mela da mhux kulħadd ikollu l-problemi tiegħu. Iva wara bħalek xi problemi issa jkollok. Sapejna fina dejjem taqgħu tqum minn kollox u minn kulħadd. X'se tagħmel ġej miegħi sa Londra? Xi kemm seddu? Xi 15 għandi żewġ biljeti tal-kantant favorit tiegħi Elton John. U meta sejra? Fil-bidu ta' xahar id-dieħel. Ġej? Niġi, ħabba tajjeb jekk jowek missieri jkun imsiefer dik il-ħabta. Da, niġi. Ma lek jitallim id-deċidi, issa tara kemm ħanidluk. Il-passaport rajt Sur Tonin? Iva, fil-briefcase hija. Grazzi Susan. Tajjeb. Inċempillak id-dar, meta tkun il-ħar. Mela kollox sew, il-vjaġġi tajjeb. Grazzi Susan. Ara subajt ta' Aj, Karim, weġġajt. rebelajta. Ejja, ħadendel. Paul, kont qed naħseb il-Jessica nagħmluha daqsxejn ta' parti u nistiednu 4 titfal. Bix-xiera kieku, imma ma jidhirlekx li aħjar nistennew is-Sur Tonin jiġi mis-safar. Ejja, vera sewwa qed tgħid. Korsu! Għadu ħammorru għaliha? Dil-ġimgħa vera rajta twila. Jista' jonħoss. Irrid imur sal-belt u nixtri daqsxejn drab għall-purtieri. Tkun inti nsiex, applikat telefon. Ejja, importanti ħafna. Dak jiġri xi ħaġa mal-lej, li t-telefon issir. Paul, ejja nara fejn ħawatlu dawn.
Oui, j'ai réussi à contacter Malte. Oui. Oui, vous pouvez prendre la ligne, s'il vous plaît? Oui, oui. D'accord. Merci, merci. Très bien. Au revoir, monsieur. Hello, min hemm? Tonino jien, Suzan hemm qiegħda. Le, Sużen, mhux hawn, għax issa marret fil-flet tagħha. Ma rajdela għax it-3 kwart nasal Malta. Iva Blair Malta. Il-flight number 5638. Iva, 5638. Nirringrazzjak saħħa. Min ċempenne? Is-Sur Tonin minn Pariġi, biex ifakkar il-Sużen fuq għada. Jessica, kollu sew? Iva, tajba grazzi, l-operazzjoni saret u issa qiegħda d-dar. Kif qed għoz? Naħseb laqalura li ċemmi kellha l-operazzjoni. Iva, nirringrazzjak Sur Toni. Imminti kollox sew kif marret il-werja? Tajjeb, ftawni diploma ta' xogħol tiegħi. Issa prosit, hej, xi tgħidli dwar il-vjaġġ? Vjaġġ, u l-aeroplan isbaħ mit-toroq ta' Malta. Hemm tibtara xi ġmil ta' toroq għandhom isbaħ minn tal-Ingilterra. Pariġi, x'tgħidli dwar dik il-belt sabiħa? Pariġi għandel sabiħa. Ma taf il-missjajtek lilek, sibni kien kollu. Naħseb ħallina minnek moħħi kellek. Jgħatek il-verità suġġa. U ġejt ikkargat. Kif għedlek, jinfik nara mar onesta, kif dejjem xtaqt l-insipjien. Veru li nakbar minn l-effeta, ma dik biss tista' ssib kontra tiegħi. Miegħi ma jkun joqsok xejn. Jien nirringrazzjak Sur Tonin tal-fiduċja li qed turi fija, imma inti nsejt ħaġa waħda li jien tajt kelmti lil Paul. U ħanajdlek, hemm xi ħaġa aktar serja wkoll minn hekk. X'inhi? Inti nsejt li għandek il-libnek il-Colin. Ma tistax tħallih barra mill-wirt. Għajmar minn semmejt li. Daqs kemm jirrispettani. Suq. Ġaj tixrob għodu. U jenek li u pjaċir nixrob u nħossni tajjeb, għanajdlek. Inti ma kellek xissi ferma doreti? Ma smajtiex. Le. Dik għarġit l-ħosba tal-għajdlek u għaddiju Elton John, u għaddiju biljetti, u għaddiju Londra u għaddiju kollox. Hello. Colin. Fajtlu flus il-telefon. U mera ma tfajtlu. Ma lista prova wara, imxi ħammur. Hello. Imxi għatlek, poġġi postu. Ejja, ħammur. Oħalli jemmet tazza. Għalkom xieħu.
Jessica, هذا درب مسكين عندي منك ليش ناخذ الدار معنا؟ أيوة ناخذ الدار معنا. Gżomlu saqata ħalli namlu minn dan, tarax miskin għandu minni. X'sen semmu ħiddogi, Jessica? X'sen semmu? X'i trid insemmu? Dax nsemmuh? Il-kem ħajkun jismu sabiħ. Mela dax ta' nsemmuh. Kemm good boy, rajtu good boy. Good boy ta' għamillu nice id-dogi, Jessica, għamillu nice. Good boy. Good boy, dax. Colin. Oh, xan, għamil. Xie t-tħawad? Ejja miħaj, fej. U t-tissa tara, ejja miħaj. Mandu ma ejja. U ejja miħaj, jissa najdem. Barra fejna. Mi timxi. U timxi, ejja. Ma rajtu xi tifla samranija żgħira? Hello, ħankellem il-Paul Sherry, please. Paul Sherry. Check on the telephone. Hello, Manel. Hello, Paul. Paul, xġrali? Nħosna ħan iġġennen.
كنت قد نشتريها والبلد وفتقة واحدة لجيسيكا ما سبتيش ما نستاش نسيبها نجري منها لورا. ما نفس نقبض نعمل همور لعسا. ديما هنتقابل هنجي نتقابل. هاو ليا هاوس قدام البنك اوف فاليتا. لا وقت علينا. تشاو. إيسا دابد الطفلة خاتمة صار الشيء. لا كلمة سوق كلمة البوليسية يسيبوها لك سكوت. بس كل شيء مستوى ولك خطف شخص. ولا والله عطر الوقت. هي كلمة سوق كلمة. هي كلمة. سلام. امشي معهم. Bġanna. Lix għandha presa. Għakem għandha fjura sabiħa. Din it-tifla. Inti l-lejla fejn se traqadni? Mux f'kamarti feġġin nirraqqada, ma tantx għandi għabtit noqgħod inqum mis-sodda ta' kif qed li la tqum u naraw se nagħmlu la taħta dita. Ma kux ixarbin nassa qowadni kemm nixtrih. Anzi qadet naqa' purita s-sejja. Għajjietni ta' f'kelb kiet u għamlet. Marija. Dwar xej paċenzja. Għandi fidi. Mux tagħmel. ġiġjolik, Sephora! Ġiġjolik, ora! Ġissi, ha, mur xigli pakket sigaretti minn tas-soltu. Trid tilab miegħi. Ħemminni laqas nafx naqbad naħseb. Dan misteru. Imma tibdassu, il-pulizija isibuhom żgur. Dan pajjiż żgħir. Jiena kettela. Min fuq ma qalbhom magħna. الليلة وصل على عينين قبل ما يسيبوه شبت Jessica, għal xejn qed tibki hawn ħatibqa' miegħi għax il-mami ma tridekx. Min jabsu sekka biku taħta bħalissa. Kem nħu pjaċir nixtieq nara kieku l-pattizzi ta' wiċċa bħalissa. Ek nħu pjaċir ħalli patti ta' dak il-ksuħat li għandha. Aħjar toqgħod attent minn dak ix-xorb int ftakar li trid issuq issa. Inti xed taħsib li jinfissaklu? Għadni nibqa' nixrob dejn oħra minn dawn. Għaġġibiex.
سوزان سوزان Għajdli, Sur Tony. intax ma taġġax tipprova ċempel, forsi ma tafx kif. Tgħid, Inti erġa' prova. mela ħan nisma' minnek ara. Hello, Lassa tal-Belt? Min inti jekk jogħġbok? Emina Susan Triganza, dik it-tifla Jessica. Għalli jista' jkun għandkom xi aħbar tagħha? Minuta waħda ta' nista' ddieħ it-telefon ta' Tiegħu, għandok assassini. ħanajdlek, jekk ikollok xi aħbar, tista' ċempilli fuq dan il-numru. Għandek fuq xiex tikteb? 664433. Tajjeb mela, nistenna minn għandkom kif ikolkom xi aħbar. Grazzi. X'qalulek? Ma nafx għad m'għandhom l-ebda aħbar tagħha, meta niftakar inħossni se niġġennem. Fejn taqbad fit-tixa? Meta sew misteru. Ħalli jista' jkun. Ma kellek xi tajt ma xi ħaddux. Min jien? Ma tarax Sur Tonin. Sa fejna fien m'għandix edewwa. Allura aktar kikber il-misteru. Qed tiġini għaliha. Għandi ħabib detektiv. Min jaf kif nkellmu, Susan? Jekk jista' jgħinni jien naċċetta bil-qalb kollha. Ma murara kemm jitħallsu dawk, eh? Dak mija se jkollu x'jaqsam. Ħansib il-mobile tiegħu nċempillu. La sikketa dik it-tifla, laqas nista' norqod. Għandi għabtet il-qum nifga. Dorti! Dorti! Dik fejma. Doreti! Doreti! X'ġieħ rasandillu. Dor! Ġejble baratek! U asperina! Il-walfej dal-ajat kollu, għasħaq il-ġirin li qed jisimgħukom. Sikketa dik it-tifla, għax ġej nifga. Issa tagħmel bih. Tistax iżomm għal-dejja? Issa naraw, sabbix rasek. U int tħalli jixtibki. Ftakar il-ġerid jafu li m'għandekx tħallu jistgħu jirrapportaw. Mela dik xi ħadd tifhema. Ara jiena biex twakkelt ukoll waħed irid it-tel oħra tibki. U teħel bil-lot kollu int. Mela rak se arrestata fil-karozza tal-ħab. Kont se ngħidlek biex neħel aroqdu hemm u ddejqunix. Iva, ħalli. Ċaw. Għaddi toq. Allura sta tgħidli. Ara, l-ewwel ħaġa li nkun rrid li nkellem lhom it-tifla, ikolli bżonn tratta t-tifla wkoll. Hija tmur skola? Play school, għadha żgħira l-iskola. All right. Kif se nagħmel biex inkellem lhom? Ħalli nċempilla. U bil-qiegħda Tom nista' nġib dak drink. Jessica. Hello, għajli Sur Tony. Iva, ftit eċitata, għaliex ngħidlek il-verità ħsibtek mill-Lassa tal-Belt. Eħe. Ija, mela, ħansib ritraj. Grazzi. Sur Tony, din it-tifla.
Kemm għandha snin di? 3 snin u nofs. 3 snin u nofs. Imma m'għandekx suspett f'xi ħadd. Jien m'għandix edewwa, ma kellix ngħid ma' ħadd. Zaħira, forsi xi ħadd minnkom. Baldejja zaħira. Għallu, Ora si legge. Kienet fras Jessica dakinhar li osfrot. Fesek. Kont qed infarfar il-qalsit tas-sur Colin u qed mill-bowt. Di biċċa serja. Ħalli nċempel il-Tony. Sabek? Fjura, minn dak li għamlu ma xar it-tfal. Da skort oħra nkoħdejk għalx mlix qiegħed il-bord. ċaw issa. Tajjeb ħafna.
Imma inti ċerta minn dak li għatli u xek? Iva, ċertissima, Sur Tony. Mux importanti ħafna. Hello, min hemm? Kollin hemm qiegħed dik jogħġbok? Żomm ftit il-linja ta'. Hemm mara qed tistaqsija s-Sur Colin. Ħankellima jiena. Hello. Min hemm? Jiena missieru. Ma nafx ngħidlek għax ma jżommx ħin. Min għatli li inti? U kull-jom? Bonavija, ma nisirx żgur għaliex fil-fatt il-mara tiegħek kien kull-jom. Ħalli fidejja malli jiġi ngħidlu. Ok, bye bye, ciao. Imma jħellimu bil-pot, dik jismaqlek u tisal-ħad. Għax ma jridx Jena CID, ok? Għandi dana il-ritrat forsi ta' tifla zaħira. Forsi xaħat minnkom raxin kien? Le ma jidillix, taqqat ma rajta. Qatt. Ma nofiex, qatt ma rajta. Għandix ideja ta' ħajja. Kemm ħelwa minna. Iva, minna. Qatt ma jidilli li rajta. Nixtieq ngħin, ma nofiex. Ma rajta. Grazie xotta, Yes. Inti Dorti? Iva, jien Dorti. X'ġara? Ġib it-tifla u jamana. Imma jimma milċej ħażin, sammejtielu biss. Issa dak jgħidu minn għandek tgħidu. Sakka, għamil tal-ut.
Hello. Iva. Iva. Jien missieru. Fej? St. Luke's? Ija. Ħan il-besu, uniġi. Reġaddet nizla. Sultani, marzu ta' sena d-dihla jenu poli deċidejna li nizewġu. Xtaqtek tammil li xu, inti xi sajt? Mela le bil-qab kollha. Mela se jkollha papas, la? Ejja sabiħaj. Mela nixolbu bis-saħħa tagħhom. Kif inti, Sur Tony? U ekku. Inti kif inti, all right? Banger Grux. Il-kopja ta' testament għamilta? Iva. Nixtieq nuri s-simpatija tiegħi lejk. Nirringrazzjak, m'hemmx tagħmel. Iġab kollu bidu ġabu. Ta' xejn kont iwissieħ biex meta jixrob ma jsux. Ara x'ħa issa. U tafani b'baħar tankwiet. Ħafna miż-żgħażagħ ma tfehmhomx illum. Kien għadu fl-aħjar tiegħu. Biss għall-magħmul m'hemmx kunsill. Trix naqra ħulek. Ekk jogħġbok.
Illum il-11 ta' frar is-sena 2001. Qudiemi notar Dr. Viktor Seguna u qudiem iż-żewġ ċieda sottofirmati skont il-liġi qed jidhru personalment. Min-naħa l-waħda Tonino negozjant Iben Salvu imwielet il-belt u residenti ħallija. Minni notar magħruf. B'dan it-testament Tonino għat-tard qiegħed iħalli kull ma jippossidi lil Susan Triganza, bint Kikku u Kellina Ni Sammut. Bil-patt u l-kondizzjoni li Susan fuq imsemmija tagħmel xahar Gregorjan sew lil Tonino kif ukoll ieħor lill-ibnu Colin għat-tard. Mhux ħażin, ġieli kollha ħafna lejsa. Tikber is-sarraħa tagħna. Ejja ħanieħdu aktar għall-papri. Ħallik mill-papri ma. Aħna ġejnaw biex nagħtukom aħbar. Jaw, min tista' terġa' siferu? Le, għax jienu Paul se niżżewġu flajt il-kbir. Proset, hej, hekk aħjar. Assa fl-aħħar se nserraħ rasi minnek. Xi trid tgħid biha di ma? Ara x'irrid ngħid, inti taħseb li jien mhux dejjem naħseb fik binti. Tinsiex li jien ċebba waħdek u m'għandekx min jipproteġik jekk inqalelek xi ħaġa. Le ma, waħdi qatt ma nkun, Paul dejjem jieħu ħsibi. Minn daqshekk ma tkunx sarfin tinkwetaw. Allura, Paul, indelettant tal-ballun? Meta kon żgħir, kon nilgħab ma tar-raħal, imma mbagħad għamilt operazzjoni tal-cartridge u kelli nieqaf. U mill-ballun mhux xi ħaġa jekk tista' tieħu. Ara tiġu ġewwa ħa nagħmlilkom xi ħaġa. Kik, għaddijo papri, għaddijo tifla xraqdek. Ejja ħandaħlu għana nofq is-sodda. Ejja. Ejja ra xi ġmilta ċriket għandhom. Nara, proset kemmu mażbieħ. Vera sbieħ, Paul, lilek min se jagħmillek xut. Hija twali, kif sama l-ħabar mal-ewwel opra ruħu dak. U wara jiena qed ngħidilkom fi St. Paul li l-ewwel tarbija li konna kalla jrid. Xi ħadd minnkom joqgħod parrina ma' missieri. Tajjeb hekk? Proset, dejjem xtaqt li nkun parrina. Sabiħa.